L-istħarriġ ikkummissjonat mit-Times juri fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Robert Abela fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u fil-Partit Laburista fuq il-Partit Nazzjonalista. L-istħarriġ ippubblikat fis-Sunday Times u magħmul bejn is-Sibt 17 ta' Lulju u l-24 ta' Lulju fost ftit aktar minn 6 mitruħ juri wkoll fiduċja fil-ħidma tal-Gvern preżenti waqt pandemija. L-istħarriġ juri lil Robert Abela f'dat minn 44% filwaqt li Bernard Grech huwa f'dat minn 17%. Meta mistoqsija lil min jivvutaw li kieku kellha ssir elezzjoni llum, 57% għażlu lil Partit Laburista, filwaqt li 42% wiġbu li jażlu lil Partit Nazzjonalista. Dawn iċ-ċifri jagħtu vantaġġ ta' 3.7% iżjed lil Partit Laburista fuq l-aħħar elezzjoni ġenerali u jfissru distak ta' madwar 50,000 vot. Il-mexxej Laburista huwa f'dat minn 82% ta' dawk li votaw lil Partit Laburista fl-2017 u minn 8% ta' dawk li votaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Minnaħa l-oħra, il-kap tal-Oppożizzjoni huwa f'dat minn 54% ta' dawk li votaw lil Partit Nazzjonalista 4 snin ilu u minn 3% ta' dawk li votaw lil Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2017. Il-Times qalet li 38% ta' dawk li votaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ma qalux lil min jivvotaw fl-elezzjoni li jmiss. Skont dan l-istħarriġ, 78% wieġbu li se jerġgħu jivvotaw lill-istess partit li votaw għalih fl-aħħar elezzjoni, filwaqt li dan l-istess stħarriġ indaga wkoll il-prijoritajiet tal-votanti. Fil-fatt, bosta li lesti jivvotaw lil Partit Laburista qalu li se jagħmlu dan minħabba l-politika li qed jippreżenta l-partit fil-gvern u l-bosta inċentivi li nataw lin-negozji. Aktar minn nofs, jiġifieri 54% ta' dawk li ħadu sehem f'dan l-istħarriġ qalu li l-gvern qed imexxi b'mod tajjeb lill-pajjiż, b'29% oħra jaħsbu li l-gvern mhux qed imexxi tajjeb. Kważi nofs dawk li wieġbu li l-gvern qed jamministra sew lill-pajjiż irrispondew hekk minħabba l-amministrar tal-gvern waqt pandemija. Terz minnhom wieġbu hekk minħabba l-qagħda ekonomika b'saħħitha ta' Malta, filwaqt li madwar 20% oħra irmarkaw il-mod tajjeb li qed jaħdem il-qasam tas-saħħa waqt l-imxija.